Fl-aħħar 4 snin tresqu 129 persuna l-qorti b'rabta ma' pickpocketing. Bl-akbar numru jkun is-sena l-oħra fejn kienu tresqu 29 persuna. Madankollu, din is-sena sa Settembru kienu diġà tresqu 22 biex imbagħad f'każ ieħor nhar il-5 ta' Ottubru tressaq grupp ta' 13-il persuna wara operazzjoni mill-Pulizija f'Taslima. B'hekk it-total ta' persuni li tresqu matul l-2017 b'akkużi ta' pickpocketing jilħaq il-35 persuna. Ir-reat tal-pickpocketing isib l-eruq tiegħu fi żminijiet antiki u għadu jiddomina sallum il-ġurnata fil-pajjiżi kollha ta' madwar id-dinja. Reat li jsir li żjed minn persuni li għandhom ċertu tattika u ħeffa. Reat ikkonsidrat bħala wieħed faċli għal min iwettqu hekk kif ma jinkludix konfronti diretti u għalhekk jonqos ir-riskju li jiġi identifikat kif spjegat l-assistent kummissarju Aleksandra Mamo. Nagħmlu l-monitoraġġ u l-analiżi tar-rapporti li jkunu daħlu. Issa, kif fatt jiġi analizzat kull dettall. Nibdew liema lokalità qed tiġi affettwata. Ġifieri fejn l-iktar qed isir dan ir-reat. Min huma l-vittmi, x'qed jinsterqilhom, fejn qed ikunu l-vittmi, wara li jsir dan l-analiżi kollu, sal-anqas dettall, jibdew l-investigazzjonijiet. Issa hemm diversi tipi ta' investigazzjonijiet, però jinżlu anke l-pulizija fil-toroq u tinġabar l-informazzjoni. 14 minn dawn il-persuni kienu ta' nazzjonalità Maltija u l-kumplament kienu ta' nazzjonalità barranija, hekk kif ġeneralment dawn ikunu jiffurmaw parti minn gruppi ta' kriminalità organizzata. Persuni ta' nazzjonalità barranija fosthom Rumeni u Bulgari, insibu wkoll persuni mir-Renju Unit, il-Danimarka, mill-Kosta tal-Lavorju u anke mis-Sirja. F'dan id-dawl meta xi ħadd jinqabad bħal fil-każ tal-5 ta' Ottubru, każ li kien żvela One News, jiġu informati mal-ewwel diversi entitajiet internazzjonali dan sabiex isir il-qsim tal-informazzjoni. Isir kuntatt ma' entitajiet barranin fosthom il-Europol, l-Interpol u forzi tal-ordni oħra tramite il-sajrin tal-Pulizija Maltija. Għaliex l-investigaturi kun irriti jiġbor aktar informazzjoni u dettalji fuq il-persuni u persuni li jkunu suġġett għall-investigazzjoni. Il-pieni għal dan ir-reat ivarjaw minn każ għal ieħor. Varja skont il-każ, dvarja jekk hux attentat ta' pickpocketing jew il-pickpocketing per se. Ġifieri ir-reat ikun smat. Il-piena hija deċiżjoni finali tal-qorti. Il-pieni kellna pieni ta' sentenza sospiża kif ukoll piena karċerarja, ġifieri piena ħabs effettiv. Il-mira tal-pickpocketers tkun postijiet b'konċentrazzjoni kbira ta' nies bħal bus stops, karozzi tal-linja, ċentri kummerċjali u ħwienet. Bl-aktar lokalitajiet popolari jkunu Taslima, San Ġiljan u l-Belt Valletta. L-assistent kummissarju Mamo appellat biex in-nies iżommu għajnejhom aktar miftuħa f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Joqgħod iktar attent għal ħwejjeġ personali tiegħu, bastijiet magħluqin u l-wallets wieħed ma jagħmilhomx fuq wara imma jagħmilhom fil-bwiet jew tal-ġaketta jew inkella fil-bwiet ta' quddiem.